L-għaqda Repubblika permezz ta' Jason Azzopardi ħarġet tattakka lill-Avukat Ġenerali u fl-attakk semmiet ukoll lill-Avukat tal-Istat. Dan sar fi protest ġudizzjarju li Repubblika fetħet permezz ta' Azzopardi. Jason Azzopardi sejjaħ lill-Avukat Ġenerali Viktorja Budiċiċ bħala forċina l-kriminali u fuq il-profil tiegħu ta' Facebook saħansitra għajjara maħmuġa u laħam mibjuħ. Dan kollu wara li l-Avukat Ġenerali tat partijiet mir-rapport tal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella li jirrigwardjaw lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dr. Muscat mistenni jitressaq b'ċitazzjoni b'akkużi ta' tixħim, frodi u korruzzjoni wara inkjesta maġisterjali li damet 4 snin u nofs fuq il-konċessjoni tal-isptarijiet. Inkjesta li fija nataw 11 miljun euro f'direct orders fosthom spejjeż fuq dawk imsejħin esperti minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. Għall-akkużi li qed jitpoġġjew Dr. Muscat ċaħad b'mod kategoriku pubblikament għalli jħares il-qudiem li ġie fix-xejn kull akkuża miċjuba kontrih. L-attakk fuq l-Avukat Ġenerali sar ukoll mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista Robert Aquilina għall-Repubblika. L-ewwel li jispara l-kanuni jissiġilla ħuh id-Deputat Nazzjonalista Aquilina u mbagħad il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech isegwi l-istruzzjonijiet kif ammetta din il-ġimgħa stess. Għandna timeline, napprezza u tapprezza illi dak it-timeline aħna ser insegwuh skont id-direzzjonijiet u skont ukoll il-prioritajiet li aħna jkollna.